L-Ewroparlamentari Maltija Miriam Dalli appellat għal-ħolqien ta' Aġenzija Marittima Ewropea li tista' tiġbor flimkien l-Aġenziji Marittimi eżistenti. B'hekk ikun hemm pjan ta' azzjoni koordinat dwar l-ekonomija blu fl-Ewropa, filwaqt li ma jitnaqrux il-kompetenzi tal-Istati membri. Dalli resqed din il-proposta matul diskussjoni ma' rappreżentanti tal-Kummissjoni Ewropea fil-Kumitat dwar l-Industrija, ir-Riċerka u l-Enerġija. Hija saħqet dwar il-bżonn ta' aġenzija li tikkontrolla aspetti relatati mal-ibħra u l-oċeani fuq livell Ewropew. L-Ewroparlamentari tkellmet ukoll dwar il-bżonn li l-Kummissjoni tieħu nota ta' diversità tal-ibħra u l-oċeani li bihom imdawra il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fir-reazzjoni tiegħu għal din il-proposta, rappreżentant tal-Kummissjoni Ewropea Matthew King esprima sens ta' pożittività filwaqt li kkonferma li l-Kummissjoni se tkun qed tevalwa din l-idea għaliex s'issa proposta bħal din għadha ma ġietx ikkunsidrata mill-Kummissjoni.